noqorbu lejn il-finali tal-Eurovision Song Contest u hawnhekk ġewwa l-Press Center għaddej attività sħiħa. Ton xogħla tagħmel Malta biex ma tibqax iktar barra mill-finali tal-Eurovision. Skont jien għandu jinħaseb mill-ġdid kompletament il-mod ta' kif tinażel il-kanzunetta li qed tintbagħat tal-Eurovision minn Malta u anke l-mod kif qed tiġi preżentata il-kanzunetta għal Malta. Hemm modi differenti kif wieħed ħares li għadi, aktar minn kollox, issa huwa l-waqt anke minħabba xi tibdiliet li kien hemm fl-amministrazzjoni x'naf jien, illi forsi anke wieħed jikkunsidra li flok kumitat kif kellna fl-aħħar snin ikun hemm xi tip ta' struttura oħra. Effettivament, skont kif nara jien dejjem allura hemm lok fejn wieħed jaqgħad il-kultura, il-qasam tax-xandir pubbliku u l-edukazzjoni flimkien biex anke ma jkunx hemm iktar il-ħsieb illi wieħed isma' qegħdin naħlu l-flus nibagħtu kanzunetta fil-vojt hekk għal-Eurovision minn Malta, imma jkun hemm xi ħaġa li aktar integrali. Sa dan it-tant kollox jinsab lest biex il-Belgrade Arena tilqal fuq minn 20,000 fluħ għall-aktar serata mistennija fl-Ewropa. Din l-arena hija waħda mill-ikbar arenas fl-Ewropa u infetħet 4 snin ilu. Ix-xogħol għall-attività ta' din id-dimensjoni huwa bil-wisq akbar milli wieħed jimmaġina. Wara l-kwinti jkun għaddej xogħol li ftit li xejn jidher. Good evening, Leila Saiba, Serbia. Nistennew biex naraw li ma pajjiżi sena d-dieħla ħajkun qed jorganizza l-edizzjoni li jmiss tal-Eurovision Song Contest.